Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Josephine, Joseph Mifsud u l-familjari. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb biex nilqgħu fina il-Mulej Ġesu. Int il-mibgħut mill-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Kristu Ġesu li sirt bniedem bħalna fil-ġuf ta' Marija Verġni. Kristu ħniena. Mulej, inti l-ħajja, inti triq il-verità ta' dawk li jilqgħu il-kelma tiegħek. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej jisma' t-talb tagħna u bil-grazzja ta' ibnek li ġej jżurna dawwal id-dlamijiet ta' qalbna. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien Balam rafajneħ u ra lill-Iżrael mifrux fil-kamp u mqassam tribu. Imbagħad niżel l-Ispirtu ta' Alla fuqu u beda jitkellem u jgħid. Il-kelma ta' Balam binge Begor, l-oraklu ta' bniedem bajneħ miftuħa, l-oraklu ta' wieħed jisma' kliem Alla u jara deret Alla li jista' kollox u jaqa' fl-art u għajnejh mikxufa. Kemm huma sbieħ l-erejjex tiegħek Ġakob, l-ammajjar tiegħek Iżrael, bħal widien jinfirxu, bħal ġonna ma xattx xmara, bħal siġar tas-sabbara imħawla mill-mulej, bħal mażġar tal-arżnu ħdejn l-ilma. L-ilma jfawwar mill-bramel tiegħu u nislu kotram bħal l-ilmijiet. Is-sultan tiegħu ola minn Agag u s-saltna tiegħu tola l-fuq. U beda jitkellem u jgħid il-kelma ta' Balam bin Bekor, l-oraklu ta' bniedem bajneħ miftuħa, l-oraklu ta' bniedem jisma' kliem Alla, ta' wieħed jaraf l-erf tal-għoli u jara deret Alla li jista' kollox u jaqa' fl-art u għajnejh mikxufa. Qiegħed nara imma mhux għalissa, inħares leha imma mhux fil-qrib. Għad titla' kewkba minn Ġakob u jqum xettru minn Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Triqatek mulej arrafni. Triqatek mulej arrafni. Triqatek mulej arrafni. Il-modit tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqatek mulej arrafni. Ftakar fih ħniena u t-tiba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Triqatek mulej arrafni. Tajjeb u sewwa l-mulej. Għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Triqatek mulej arrafni. Inhom bil-wif għall-kelma tal-Evanġelju. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju u waqt li kien qiegħed jgħallem resqu fuqu l-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu u qalulu: Int bliema seta' qiegħed tagħmel dan kollu u min tgħidilek din is-seta'? U Ġesu għalilhom: ħanamlilkom mistoqsija waħda jien ukoll. Jekk tweġbuni għalija, jiena wkoll ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan kollu. Il-magħmudija ta' Ġwanni minn fejn kienet ġejja? Mis-sema jew mill-bnedmin? Daw bdew jirraġunaw bejniethom u jgħidu: jekk kienu iġbuh mis-sema jgħidilna, mela għaliex m'emmintux? U jekk ngħidulu mill-bnedmin, nibżgħu min-nies għax lil Ġwanni kulħadd iżommu bi profeta. Imbagħad wieġbu lil Ġesu u qalulu: ma nafux. U hu qalilhom: mela anqas jien ma ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Is-salm ta' dalgħodu bħas-salmi kollha huwa talba lill-Alla. U llum aħna l-mulej qegħdin nitolbuh f'din il-mixja tagħna biex nilqgħuh tas-sew: triqatek mulej għarrafni. U liema huma kif il-mulej jarrafni it-triqat tiegħu? Kif nista' nkun naf jien x'irid minni il-mulej? Jekk jien dan iseħħ fija u fikom eżies, meta aħna ma nagħmlux bħal Fariżej tal-Vanġelu tal-lum, li noqogħdu nirraġunaw u nistgħu ngħidu inkejjelu kull ċentimetru il-kelma ta' Ġesu. Dawn il-Fariżej la ta' Ġesu ma emnu u lanqas il-kliem u l-predikazzjoni ta' Ġwanni. Hawnhekk San Mattew jgħidilna ċara ma weġbuhx għax beżgħu li jekk jgħidulu Ġwanni kien mibgħut mis-sema, kien iweġibhom u jgħidilhom għalfejn m'emmintuhx. U jekk jgħidulu le dak min-nies kien taħwit tiegħu, kienu jibżgħu għax kienu jafu li ħafna mill-poplu laqa il-kelma ta' Ġwanni. U hekk ukoll l-eżies jista' jiġri lili u lilek. Jekk jien irrid li l-mulej iħallih imexxini, jeħtieġ impoġġi l-fiduċja tiegħi fil-kelma tiegħu. Forsi l-mistoqsija aktar milli lil-mulej bliema seta' qiegħed tagħmel dan, irrid nagħmilha lili jien nnifsi u jien ngħid imma l-kelma ta' Alla jien qiegħed nilqaħħa bħala kelma ta' Alla jew kelma tal-bnedmin. Il-kelma ta' Alla qed nagħtiha l-valur tagħha f'ħajti jew qed nagħti l-valur aktar il-kliem ta' bnedmin oħra, ta' bniedem ieħor, ta' persuna oħra, ta' politikant, ta' għaref, ta' kittieb u min hu. Fil-miżjien tal-għażliet tiegħi eżies. Id-deċiżjonijiet tiegħi fuq il-mod ta' kif jiena ngħix fil-ħajja tiegħi ta' kuljum huma mibnijin imdawlin
mill-kelma tal-mulej jew mill-kelma ta' bniedem. Ħatkun hekk it-talba tagħna. Jien inħeġġiġkom hekk biex matul din il-jum tirrepetu bil-qalb tagħkom hekk: Mulej, triqatek għarrafni. Mulej, għarrafni it-triq tiegħek, għarrafni xi trid int minni. Ejjew nitolbu lil Marija biex aħna wkoll bħala ikollna l-kuraġġ li npoġġu ħajjitna il-fiduċja tagħna fil-kelma tiegħu. Hawn jien għaddejja tiegħek ħajsir minni dak li jien tixtieq, dak li inti titlob. Jiena lest li nibni l-pjanijiet ta' ħajti fuq il-kelma tiegħek u mhux fuq kelma ta' bniedem. Il-mulej jimexxi lill-lumli fit-triq tas-salvazzjoni u jgħallem lil-fqajrin l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni. Ejjew mill-ġdid intennu it-talba tagħna u ngħidulu mulej: triqatek mulej urini, triqatek mulej urini. Nitolbu għal katekisti teologi biex dawn kollha b'attenzjoni ikomplu iwasslu lil bniedem ta' żminijietna il-kelma tiegħek. Nitolbu għal dawk li ma jemnux jew jinsabu fid-dalma tal-ħajja biex il-kelma tiegħek mulej li hija l-verità, li hija t-triq, li hija d-dawl, jarfu jilqowha u jħadnuha b'imħabba. Nitolbu għalina il-koll li jinġbarna hawnhekk bil-fidi tagħna fil-qawwa tal-kelma ta' Kristu li ssalvana biex narfu nittrażmettu lil xulxin l-aħbar tal-ferħ tal-Vanġelu. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex titfa' fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Kif dan l-Ispirtu qaddes il-ġuf tal-Verġni mbierka u tnislet il-kelma tiegħek, hekk ukoll il-kelma li twaslilna l-Knisja tagħmel il-frott fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Inresqulek mulej il-familji tagħna, il-morda tagħna, dawk il-persuni li jduru bihom. Għamel li fuq billi jkunu persuni li jilqgħu kelmtek fil-kelma tiegħek isibu il-faraġġ u kull għajnuna meħtieġa. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ftakar fina mulej fil-ħnina tiegħek, ejja żurna fit-tieba tiegħek. Enna nilqgħu l-awtorità ta' ibnek Ġesu li ġej biex iġeddet il-ħolqien kollu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu biex dan
is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerti li qegħdin jagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li bil-qima li natuk bijhom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa tagħna u tagħtina s-sema bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġni stennitu u rabbietu bl-akbar għożża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u worieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu qaddisin kollha, mal-qtajja kollha tal-żerġ tas-sema, aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient Mulej, inti l-għajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smewjiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija, jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iddejk il-muwaħda. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Ferra
Jew fiskiet ta' qalbna nitkellmu ma' dak li ġie biex jurina t-triq tal-ħajja. Jew nitolbuh biex jenna u mill-ġdejt intennulu il-kelmiet tas-salmista triqatek mulej urina. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, għamel li l-misteri li għalihom inġbarna ikunu taġita għalina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din il-ħajja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.